Is-sibt filgħodu il-qriema taw l-aħħar tislima lis-sindku maħbub tagħhom, Renald Falzon. Huwa miet il-ġimgħa fl-età ta' 46 sena fl-Isptar Mater Dei wara li kien ilu jissielet kontra l-COVID-19 għal diversi jiem. L-aħħar tislima lis-sindku bdiet b'korteo quddiem is-soċjetajiet mużikali tal-lokalità. Preżenti kien hemm il-Kunsill Lokali, l-Għaqda Soċjo-Mużikali Aniċi, is-Soċjetà Filarmonika Pinto San Sebastian u l-Għaqda Mużikali San George Martri. Il-korteo waqaf quddiem il-każin tal-Partit Laburista ta' din il-lokalità. Falzon ingħata tislima wkoll quddiem il-Knisja ta' San Sebastian u ingħata salut mill-Kamra tan-Nar. Minn hawnhekk saret qudies fi Knisja Kolleġġjata ta' San George Martri li ġiet ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta, il-Monsinjur Charles Cicluna. Preżenti kien hemm ukoll il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien ma' diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra. Hawnhekk tfakret ukoll il-memorja ta' Missier Renald Carmelo li miet ftit ilu. Waqt l-omelija, Monsinjur Cicluna qal kif Renald kien bniedem li jgħin lil kulħadd mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd. Illum irid insellem il-figura sabiħa ta' Renald, lider f'dan ir-raħal Ażiż li kien kapaċi iħares lejn kull wiċċ mingħajr ma jħares lejn l-wuċuħ. U intom tifhmuni x'irrid ngħid. Kien għaddej ta' kulħadd. Bosta qriman bikma u raw soba għat-telfa ta' bniedem li din l-aħħar sena ħadem fl-ogħla kariga fil-lokalità fosthom Lucio Saliba. Bħala sindku ħadem għal-lokal, ħadem minn qalbu. L-Apoljetka iħobb il-kulħadd ma jobod, ma qasjaf kien jobod, Renald qasjaf xi kelma mibjeda. Dejjem ħabb il-lokalità tagħna, dejjem mingħajr daqqa trombi, ħadem u resista. Issa tlifna pilastru ħal-qormi. Ma nix kliem ieħor kif ngħidulu grazzi ta' kull ma għamel daw is-sena u għamel xhur bħala sindku.